Madwar mid-bidwi Malti wawċi se jingħataw kważi €1,000,000 biex jagħmlu tajjeb għal ħsara li ġarbu kawża tal-grigalata kbira li laqtet lill-Gżejjer Maltin fi frar li għadda. F'konferenza tal-aħbarijiet dwar il-budget tas-sena d-dieħla, is-Segretarju Parlamentari għall-Bidja u s-Sajd Clint Camilleri qal li l-valur tal-ħsara li ġarbu l-bdiewa kien jaqbes €1,100,000. Is-Segretarju Parlamentari qal li l-bdiewa se jingħataw 45% ta' ħsarat li ġarbu u ħabbar li s-sajjieda se jingħataw kumpensu ħsara li ġarbu. Is-Segretarju Parlamentari ħabbar ukoll li għall-ewwel darba l-Gvern se jorganizza festival bilan li raħħala l-bdiewa u s-sajjieda jesponu il-prodotti tagħhom. Din ser nkunu qegħdin nagħmluha għall-ewwel darba f'pajjiżna proprju fir-rebbija li ġejja fer ser intellgħu l-ewwel fiera nazzjonali li ser tkun hemm opportunità għar-raħħala għall-bdiewa s-sajjieda li jesebixxu il-prodotti tagħhom, però apparti minn hekk anke opportunità għall proċessuri, opportunità għal dawk kollha li jipproċessaw il-prodotti lokali sabiex jitgħuna mbagħad prodott ta' kwalità. Il-Perit Camilleri semma wkoll il-proġett ta' riġenerazzjoni li għaddej fil-biċċerija b'investiment ta' €1,200,000. L-investiment li ser nkun qegħdin nagħmlu ser noħolqu prodotti ġodda minn discards li qabel kienu jintremew bħal mija l-argument. Prodotti bħalmu mal-kirxa, prodotti bħalmu mill-istonku biex ngħidu hekk tal-majjal. Dan ser nkunu qegħdin noħolqu prodotti ġodda, prodotti li huma infittxija mis-suq. Ħabbar ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin se jibda proġett ieħor għall-bini ta' ċentru għas-servizzi tas-sajd b'investiment ta' €5,000,000 li għandu lan li jċentralizza s-servizzi marbuta mas-sajd f'post modern u ġdid. Tkellmu wkoll dwar il-pjan ta' riġenerazzjoni u modernizzar tal-Pitkalija li għalih ġew allokati €650,000. Qal il-proġett li ilu mwiegħed 20 ta' snin se jwassal lill-modernizzar tax-sheds u l-proċess sħiħ ta' kif isir il-beħ. Dan bilan li l-bidwi jingħata qlieħ xiera u mistħoq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.